Madonna, il-Bażilika tal-Fjuri. Issa skur ma jomseb xejn, jomseb biss l-istituzzjoni u ċabċib mill-Galilej. L-aħħar waslet dik is-sija li minn ġo santwarju se noħorġu indawru mal-bes valletta biex nuru kemm inħobbu. Kulħadd jgħid vuċi waħda, viva Malta, karmelitana! Viva Malta, karmelitana!
Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Dan huwa dak li rridu nagħmlu tul ħajjitna kollha, o Ommu ġmiel tal-Karmelu, nimxu warajk. Għax inti toħodna għand Ġesu li huwa l-art imweda tagħna, għand Ġesu li hu l-quċċata tal-għolja tal-Karmel fejn jamru l-ġieħ u s-sebħ ta' Alla waħdu. Għand Ġesu fejn insibu l-mistrieħ fit-taħbit u t-toqol tagħna. Nimxu warajk, Om l-aktar ħelwa, għax inti twassalna għand dak li quddiemu hemm il-milja tal-ferħ u flemintu hemm l-għaxqa għal dejjem. Iġbidna warajk xebba bla teba, huwa bismijek u minnek li nistgħu nitalmu nikkontemplaw lill-ibnek Ġesu li hu it-Triq, il-verità u l-ħajja tagħna. Se nimxu miegħek bl-istess attitudnijiet tiegħek, bl-istess sentimenti tal-qalb safja tiegħek. Ħanikkonsidraw il-misteri tal-ferħ biex nikkontemplaw miegħek dak li Alla għamel għalina u anke permezz tiegħek. O Marija, irresqu quddiemek l-intenzjonijiet tagħna biex inti tressaqhom quddiem ibnek Ġesu. L-intenzjonijiet tad-dinja, għall-Knisja, għall-Ordni Karmelitan, għall-vokazzjonijiet qaddisa b'mod speċjali fl-Ordni tal-Karmelu, għall-Malta tagħna, għad-dinja kollha. Nitolbuk b'mod speċjali għall-paċi fid-dinja. Nitolbuk għal dawk li qed ibatu minħabba l-mard. Nitolbuk għal dawk li tbedu minnek u minn ibnek Ġesu. Sa flimkien nimxu f'dan il-pellegrinaġġ u nitolbu it-talba tar-Rużarju.
Konsidraw l-Ministeru tal-Festa, il-ħabbira tal-Anġlu l-Marija, mill-Isra bil-Rumani. Alla tattama, jibbekom il-kol bil-fer u xil, permezz bil-fin, is-sawtissija tal-Lawtana għandek. L-Malik Marija, l-Grazja l-Kollegja, il-Bita il-Kibok il-Nisa, u l-Birek il-Frott tal-Ġuftija Malik Marija bil-Grazzja Mimlija l-Kollegja, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għandisa Marija Manda, il-Kappalina mit-Tifli, is-Sawtissija tal-Lawtana għandek. Li Malik Marija bil-Grazzja Mimlija l-Kollegja, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għandisa Marija Manda, il-Kappalina mit-Tifli, is-Sawtissija tal-Lawtana għandek. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twila talina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarrisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Inkantaw flimkien mal-banda.
nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ, iż-żjara ta' Marija lil Elisabetta. Mill-ittra lill-Lut insibu dan. Il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. Sir, dan il-vers jorbot il-Marjemmu. Il-ħajja ta' Marija kienet kollha fidi u tama fid-deċiżjonijiet misterjużi tagħna tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dibin, issa u fil-sijat tal-mewtana amen. Simalik Marija, bil-grazzja mill-lija l-murejnija, bil-tajn fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dibin, issa u fil-sijat tal-mewtana amen. Simalik Marija, bil-grazzja mill-lija l-murejnija, bil-tajn fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dibin, issa u fil-sijat tal-mewtana amen. Simalik Marija, bil-grazzja mill-lija l-murejnija, bil-tajn fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dibin, issa u fil-sijat tal-mewtana amen. Simalik Marija, bil-grazzja mill-lija l-murejnija, bil-tajn fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftija Ġesu. Marija, ringrazia Maria Morelia, invita anche i vostri messaggi, invita che pronta a tutti a Gesù. Gloria del Messier e del Re con il Spirito Santo. Maria Santissima, Divina Lindiona, Maria Magdalena, Gesù li filetati, Purificum e Bentie Anna. O Gesù tiegħi, aħbirna t-tubina, ħarisna mill-nar tal-infer, u ġenna l-għek kollha, l-aktar daw li jeħtieġu il-żiena tiegħi. Nikkantaw flimkien mal-Manna. Alba, li kittana waqt tixer, li taqqara mal-Knisja fil-bidu tagħha. Preżentazzjoni. Nitlob biex nara l-Kristu preżenti bħal-Ġiju fid-dinja. Ukoll fil-faqar jew fil-festa ta' ċerti sitwazzjonijiet fil-ħajja hemm drama għax Ġesus qiegħed fostna. Ixtieqna li nistgħu jitqabbel l-isfel li jista' nagħmel ikun il-filiet kif tisserek tal-darba
Konsidraw li kontemplaw il-raba misteru tal-Meri, il-Preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju. Fl-ittra ta' il-Kolossin siru, Kristu fiko, it-tama għal-glorja ta' Sir, Kristu jammantina permezz tal-Ispiritu Santu, dan jagħtina tama ta' glorja futura. Mhux biss tama ta' ġejjieni, imma preżenza fil-preżent, li tkompli timla qalbna bil-konvinzjoni li l-ħajja hija skop eternu glorjuż. Marija toffri l-bina għalkemm ma tifhem sewwa se jiġri. Xhieda ta' tama u fidi sħiħa fil-pjan misterjuż ta' Alla. Ebda ħlejqa mitrik ta' dan il-vers daqs Marija. Kristu mhux biss jammar fiha spiritwalment, imma fiżikament kienet ġabitu fid-dinja. Hija l-ewwel tabernaklu ta' Alla fostna. Dan il-privileġġ Marija saret mudell ta' tama għall-glorja li tistenna lil kull wieħed u waħda minnha għaliex inkellek fis-sema bir-ruħ u l-ġisem qabilna l-kol, l-ewwel waħda wara Kristu. Meditazzjoni. Nitlob li jkolli l-kuraġġ li nħalli kollox fidejn Alla u li nimxi bil-fidi ukoll meta l-futur mhux ċar. Għamet Marija. Nissiema li inti tissali għal-esist u tisal tagħna ikun fil-bit u tisal Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, il-bilka inti fost il-nisa, il-bilek il-frott, il Ġesu. Għalisa Marija u Marja, il-għabalina mid-dibbin, il-sawfija tal-Madonna, Slima Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, il-bilka inti fost il-nisa, il-bilek il-frott, il Ġesu. Għalisa Marija u Marja, il-għabalina.
Is-sama falla ma tiswix bis-salina nfusna, imma tagħtina l-qawwa biex inħobbu u nagħmlu l-ġid lill-oħrajn. Hija sama li ġġib inkoraġġiment u saħħa fil-ħajja ta' kuljum u ssir għajn ta' mħabba attiva li tibxirex fuq dawk ta' madwarna. Marija tistenna b'sama ħajja l-qawmi ta' bina. Hija tħares fil-kien tal-fidi lejn il-fedeltà tagħna. Hija taf li l-mewt mhix it-tmiem. Marija kienet għodda ta' grazzja u inkoraġġiment. Biżjara lill-Elisabetta ġabet konsolazzjoni u tama. Kana taħdem u tibbina għal ħtiġijiet tal-oħrajn u mal-apostli fil-kamra ta' fuq kienet preżenza materna li għamletilhom il-qalb waqt li kienu jistennew l-Ispirtu Santu. Hija om li ssaħħaħ lill-ulieda fit-tama u fjurija. Meditazzjoni. Nitlob biex fil-momenti ta' dwejja u dubju inħares lejn Marija bħala dom mit-tama u li bħala nżomm qalbi ħerqana għal qawmien għal ħajja ġdida. Missierna li jibdi fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi sal-tnafek, ikun it-triqin kif is-sema ebda fl-art. Obbina ta' kuljum matina llum, aħfrilna l-lobietja Vera fit-Toroq tal-ġuftija Preżentazzjoni. għal-Vita Marija u Marja, itlob għalina miżummin, istaw il-Knisja tal-Madonna Marija, ringrazzja mill-bija t-modejn miegħek, imbierka l-fost in-nisa, imbierka il-frott tal-ġuftija Ġesu. għal-Vita Marija u Marja. Jestiġu mina tiegħek. Salve Reġina, sima li sultana, om tal-ħmina, għalla ħderwa u tama tagħna. Sima li lilek inalfu, għal xaħna il-ħnati u l-keba. Lilek nitnejlu, aħna l-nittu nalfu tal-wirta t-mut. Ejja mela għal-ġurnata tagħna, daw għallejna daw tajnejn tiegħek tal-ħmina. Urina wara dawn il-qulubna minn, nitlasik nixrob il-ġiet tal-ġuftija. Aħannina, Ofija, Ħewwa, Verġini, Marija. Ikkantaw fil-kien mal-Vara.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mulej Nina. Kristu Nina. Mulej Nina. Kristu Kristana. Kristu Iqqa-Tal-Tana. Missier Bernalla. Bernalla li jdejk il-Kidja. Spiritu Patricia. Trinità Patricia Alla-Uri. Sultana tal-Patriarki, Sultana tal-Profeti, Sultana tal-Apostoli, Sultana tal-Martri, Sultana tal-Konfessuri, Sultana tal-Karmelu, Sultana tal-Verġni, Sultana tal-Qaddisin kollha, Sultana fl-Islaminar l-ewwel seba', Sultana msella f'sema', Sultana tal-Rotarju Mqaddes, Sultana tal-Familja.
fost in-nisa, il-bira kif pronta ġuttija Ġesu. Isa Marija Alla, Somalina Fil-Min, Issa Sija tal-Martana Amen. Ftakar xek l-xmuni tijak, meta tajtu dar-rigal, mela zomna dejjem tiegħek, mirfudin dan is-sinjal. Slimalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejnija, il-birka inti fost in-nisa, u d-direk il-front tal-ġustija Ġesu. Isa Marija Alla, Somalina Fil-Min, Issa Sija tal-Martana Amen. Kollox tajtna il-marridu, l-għabdi tiegħek, ġamilu, il-ġawdu, ħajġibu
Inselmulek, o Marija, Om ta' Alla u tagħna l-bnedmin, bħal mamlu dejjem mis-sirijietna. Aħna wkoll fik inqedu it-tama sħiħa tagħna, it-tama ta' kull fejqan fir-ruħ u fil-ġisem. Lejk aħna nirrikorru, għax nafu li mingħajrek ma nistgħu naslu qatt għal ħdan ibnek Ġesu. Taħt il-ħarsien tiegħek aħna nafdaw lilna nfusna, il-familji tagħna, l-uliedna, il-morda tagħna, il-mexxejja tagħna, il-poplu tagħna, l-għażiża art twelidna. Dawwar lejna l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, ħarisna int minn kull tiġrib fil-ħajja tagħna. Mexxina int, o Marija, fit-triq tas-sewwa li twassalna għall-glorja ta' dejjem. Kulħadd jagħmel l-intenzjonijiet u t-talb x-xewqat tiegħu. Mument ta' skiet. Sliem għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Viva il-Madonna tal-Karmnu! Oh,
il-ġmil ta' smiwit, il-qahom bil-ferħa ta' qlubna l-għanit.
banku daħwa, banku, no, tu t-tawem. Banku,
llum jista' jixed il-ħabsa b'nofs ta' ħolodu il-Gridi nies minn kull rokna tal-Gżejjer tagħna jiġu biex jirċievu l-Ewkaristija u anke is-sakrament tal-Qrar. Marija b'nat skur ħadet gost intensi bil-fers tagħna, bl-entużjażmu tagħna bil-festa sabiħa u kbira li hawn fila għandna ċabċib tal-kol. Ma Marija li kuntenta għax ratna nersu lejn bina Ġesu, mod speċjali bis-sakramenti, dan huwa l-Ġesu. Illum is-16 ta' Lulju. Minn hawn fid-dieħor is-16 ta' Lulju ħajspiċċa. Sa terġa' tgħaddi sena oħra. Ejjew, żurruha lill-Madonna. Il-Madonna tal-Karmnu mhux is-16 ta' Lulju biss. Is-16 ta' Lulju għandu jkun kuljum fil-ħajja tagħna. Aħna li tant għandna f'qalbna il-ħabba lejha. Nerġa' ngħidlek Marija. Il-preżenza ta' din ix-xbija tal-morta tiegħek. Malta u Għawdex jieħu biss u taraw kien il-Madonna tal-Karmnu jibqgħu ministru fih mal-Gvern, daw jieħu menti tmal, ta' tbatija, jew ta' mart, jew ta' niket li jaħdmuna. U meta nixtieq insellem mod partikolari dawk li qed isemmuna fuq il-mezzi soċjali, dawk li qegħdin jikkasolna fid-djar tagħhom, fil-homes, l-isptar, għaqgħu magħna fid-dar. Għalhekk ejja aħna preżenti qabel ma npoġġu il-Madonna taħt il-mans tagħna, ngħidu anke Marija għall-bżonnijiet tal-morda kollha, kemm fir-ruħ kif ukoll fil-ġisem. Ngħiduha fl-imkien u bil-qalb. Irid nisma'kom slema lejk, Marija, bi grazzja minnija, jienu lejkija, perché inti post nisa, imlilek il-frott għal-tiftija Ġesu, għal-tisa, Marija, Alla, itlob għalina mill-fejn, issa u s-sija tal-lontana, viva il-Madonna tal-Karmnu. mill-Vanġelu skont San Mattew. Ġesu qal: ejjew għandi intom il-kol li tinsabu mħaddin u imkannin u jiena ninserraħ. Ħudu fuqkom il-manna tiegħi u tgħallmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom.
għax il-madma tiegħi elu toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej, id-dibkir lilek Kristu.
ikun imbierek Alla, imbierek isem il-qaddes tiegħek, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla, veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħek, imbierek id-derb għażiż tiegħek, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbierek kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-Immanza Immakulata Purċissjoni tagħha, imbierek id-Duh Glorjus Saħħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbierek San Ġusep għal-Usta Sistu tagħha, imbierek Alla, l-Antik u l-Qaddisin kollha